li ġaraw li morna fit-triq u bdejna naqraw lin-nies versi xokkanti minn dan il-ktieb. Qabel ma bdejna naqrawlhom ovvjament għadnilhom li dan il-ktieb huwa Quran, però fil-verità dan mhuwiex Quran imma huwa Bibbja u dan huwa biss cover biex ovvjament nuru li hu ta' parsi Quran. Naraw ir-reazzjonijiet tan-nies flimkien. Meta raġel jimtet ma' raġel bħalma jimtet ma' mara, it-tnejn ikunu għamlu ħaġa moqżiża, jagħtuhom il-mewt. X'taħseb huwa? Illum is-soċjetà aċċettathom u anke l-Papa aċċetthom ukoll. Ma naqbilx magħha ta'. Il-bniedem li jiżni ma' mar tajru jagħtuhom il-mewt li jiżni u li żżinja. X'taħseb? Ifimni li bniedem jieħu punishment iva ma tal-mewt ma naqbilx magħha. Kieni min jaħtaflek it-trabi tiegħek u jsabbotomlok mal-blat. Le, ma naqbilx magħha żgur. Mhux hekk. Di aħjar di. No. Kill him. Kilem? Kill the guy. Dan għazu, naqbilx laqas. Le, ma nabilx. Le, żgur li lek ikun oqlu. Issoqtlu tfal sobin kollha u n-nisa li kellhom x'jaqsmu mal-irġiel. Oqtluhom kollha. U żommu għalikom it-tfajliet kollha li ma kellhom x'jaqsmu mal-irġiel. Mela llum pratikament tista' toqtol il-kulħadd u hekk. Mhux ir-reliġjon tagħna ma tajtx hekk u hekk. It's not fair, is it? You don't agree? I don't agree. No, ma naqbilx magħha naħseb. U inti? Żgur ma naqbilx. Imma jekk dan ikun minnu u ma jinstabux il-provi ta' xbujija, ta' xebba, jieħdu t-tifla fil-bib ta' missiera u ħaġru għal-irġiel tal-belt tagħha sakemm tmut. Lanqas ma naqbilx magħha. Bħal matlek hu l-opinjonijiet tagħhom, ir-reliġjon tagħhom imma xorta ma naqbilx. Dik ma biex magħha żgur jien. Għaddu warajh minn nofs il-belt u sawtu, tħossu għal-ħadd u taħfru għal-ħadd. Xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa oqtluhom sal-aħħar wiegħed. X'taħseb? Le, ma naqbilx qed jien dik waħda. Mhux sew hekk hu. Ma taqbilx magħha ġifieri. Ovvja. Not right either. It's very bad. Ma naqbilx. Inti? No. Ma naqbilx magħha laqas. Ma nħalliqat li mara tħallem jew li taħkem fuq ir-raġel hi għandha toqgħod fi skiet. X'taħseb? Illum il-ġurnata ġejna l-istess il-mara u r-raġel u. Ma naqbilx magħha laqas. Il-mara għandha tinsatar biex turi li hemm is-seta ta' żewġa fuqha, ġifieri għandha toqgħod kwieta biex turi s-seta tar-raġel fuqha. X'taħseb? Mhux dejjem hu. Għandha toqgħod li għajdra forsi ma mhux dejjem għax mhux dejjem ikollu raġun ir-raġel u laqas. No. Why shouldn't she give her opinion? We should all be equals. Ħaj dispjaċini jiena wkoll, għax di fil-verità mhijiex Quran, ma fil-verità hija Bibbja dik kif qed tara, ġas bil-cover tal-Quran. Ġifri fil-Bibbja hemm dawn l-affarijiet li ma qbilx magħhom inti, x'taħseb? Le, ma naqbilx magħhom. Tista' tkun il-Bibbja tagħna, ġifieri, le ma naqbilx magħhom. Mela, jien verat lek Quran dan, ma jiddispjaċini ngħidlek li daw fil-verità mhux Quran, imma huwa Bibbja, ħanorik ara, ġast għamilnilu faċċata ta' Quran u dak li għatlek kollu ġuri għat fil-Bibbja. Terġa'. X'taħseb fuq għadil ħaġa? Ma naqbilx magħhom hu. Xorta la volja. Xorta ma naqbilx magħhom hu. I think most of it is wrong. But it's the actual Bible. Because Christians don't do things like that. So it's very hard to believe that it's in a Christian book. I mean, unless I read the Bible itself, I wouldn't believe it. Ġvidar isaqsejtni kollu minn Bibbja vera. Minn Bibbja vera. X'taħseb fuq għaj? Ma naħsebx jien, ma nemminx. Ma temminniġ ġiviri. Le, mhux ma nemminx lejlek, għax il-Bibbja ma jgħidux għal-affarijiet, ma jgħidellix jiena. Taħseb fuq daw l-affarijiet. No, ma naqbilx xejn magħhom. U inti? Żgur li le. Allura din minħarġ aħmu ngħidu proset hux.